Tmiem din il-ġimgħa u l-bidu tal-ġimgħa d-dieħla se jfissru żewġ attivitajiet tal-massa żgħażagħ bħala parti mill-kampanja elettorali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Imħeġġa mir-rispons li qed jagħtu żgħażagħ bħala parti mill-kampanja Next 5, il-membri tal-Forum Żgħażagħ Laburisti qed jorganizzaw bil-kbir. L-ewwel avveniment huwa dak ta' nhar is-Sibt fil-Ġampula, parti kbira żgħażagħ fejn mhux se tonqos il-preżenza tal-Prim Ministru. Issa ġejjin ukoll iż-żewġ attivitajiet prinċipali, il-parti uffiċjali tal-kampanja s'issa diġà imbijaw madwar 3000 biljett għal din l-event li ħajsir nhar is-Sibt li ġej ġewwa Ġampula Complex fadal l-aħħar ftit biljetti għalhekk inħeġġu kulħadd min irid jaqta' l-biljetti tiegħu ma jħallix għall-aħħar għaliex huma ftit il-biljetti li fadal imma l-iktar attività importanti matul din il-kampanja għalina ħankunu qegħdin nagħlqu il-kampanja Next 5, il-kampanja taż-żgħażagħ b'din l-attività investejna ħafna fiha hija rally li ħankunu qegħdin norganizzaw it-tlieta illi ġej 30 ta' Mejju f'Funo Village. L-esperjenza ta' Next 5 qed tkun sabiħa daqs dik ta' Jmin ftit iktar minn 4 snin ilu fejn ta' kull nhar ta' ħamis miet ta' żgħażagħ jattendu għall-attivitajiet tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. L-attività tal-lejla fil-Waterfront ukoll mistennija tkun waħda li tiġbed interess kbir. Ħajkonna wkoll nistgħu nħabbruha b'mod esklusiv ukoll ma' One News il-President taż-Żgħażagħ Soċjalisti Ewropej li ħajnaqgħad magħna u jagħti testimonjanza tal-kisbiet kbar illi kiseb pajjiżna. Appoġġ totali wkoll mill-għaqda taż-Żgħażagħ Soċjalisti Ewropej lejn dan il-Gvern lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat ħajkun qed jindirizza wkoll lill-eluf ta' żgħażagħ li ħajkunu qegħdin jingħaqdu magħna. Ħatkun attività kbira ħafna dħul huwa kompletament b'xejn u ħajkonna wkoll after party kbir wara b'uħud mill-aqwa DJs lokali fix-xena lokali fosthom Ziggy u Karl Bill li ħajkunu qegħdin jagħtu wkoll show sabiħ ħafna.